F'Lulju tal-2012 ir-rata ta' inflazzjoni kienet ta' 4.2% li tfisser l-ogħla rata tal-għolli tal-ħajja fiż-żona euro. Hemmhekk ir-rata medja tal-inflazzjoni hija ta' 2.4%. Il-kellim ewlieni Laburista Charles Mangione għalli dan ikompli jikkonferma kemm Gonzi PN kif ukoll ir-regolaturi mmexxija minnu mhumiex jilħqu lan li għalih twaffqu, jiġifieri li jħarsu lill-konsumatur. Fl-istess waqt qal Charles Mangione l-ekonomija mhux qed tikber u qal li dan jikkonferma li l-gvern ta' bħalissa m'għandux direzzjoni ekonomika. Huwa qal li fi żmien ta' tnaqqis ekonomiku wieħed jistenna li l-għoli tal-ħajja għandu jitrażżan u mhux jiżdied, tenna l-kellim Laburista. Fl-istess waqt li l-għoli tal-ħajja dejjem jirranka l fuq il-paga tal-ħaddiema u l-impjegati mhumiex bħal taż-żona euro. Ir-rata ta' paga medja fiż-żona euro hija ta' 27 euro u 60 ċenteżmu kull siegħa, filwaqt li f'Malta hija ta' 11 euro u 90 ċenteżmu fis-siegħa. L-istess gvern għal Charles Mangione qed jikkontribwixxi għall-għoli tal-ħajja billi jolla l-kontijiet tad-dawlu tal-ilma, kif ukoll żied il-prezzijiet tal-petrol, tad-diesel u mpona żieda fil-ħlasijiet tas-servizzi provduti mill-gvern bħal dawk tal-MEPA. Għalhekk għal Charles Mangione pajjiżna għandu bżonn tmexxija li tiffoka fuq l-isfidi ekonomiċi li għandna u ma tħares biss lejn l-interessi partiġjani bħall-gvern ta' Lorenz Gonzi.